it-tenur Joseph Calleja kien il-protagonist ewlieni fil-kunċert li inawgura l-Jiem Kulturali Ewropej fi Frankfurt fil-Ġermanja. Ospitati kull sena mill-Bank Ċentrali Ewropew, il-Jiem Kulturali Ewropej jagħmlu aċċenn fuq il-kultura ta' pajjiż partikolari. Din is-sena l-Jiem Kulturali Ewropej se jkunu qed jiffukaw fuq Malta u bħala tema ċentrali intażlet it-tema Vibrant Malta. Għal din l-okkażjoni, il-Bank Ċentrali ta' Malta fassal programm mifrux fuq xarejn bis-sem tal-aqwa talent f'pajjiżna. Il-kunċert li inawgura l-Jiem Kulturali Ewropej ta' din is-sena ra s-sem tat-tenur Joseph Calleja bis-sem tal-Orkestra Filarmonika Nazzjonali taħt id-direzzjoni ta' Maestro Brian Schembri. Il-kunċert sar fil-famuż Alte Oper Theater fiċ-ċentru tal-Belt ta' Frankfurt. F'kummenti li tal il-ġurnalisti Maltin li żaru Frankfurt għal ftuħ tal-Jiem Kulturali Ewropej, it-tenur Joseph Calleja fisser dan il-kunċert bħala vittorja għall kultura Maltija. Din hija vittorja għall kultura Maltija, propja li tenur Malti, Maestro Malti, Brian Schembri, b'orkestra Maltija, kif ukoll anke daqgħu siltiet ta' Charles Camilleri, silta ta' Charles Camilleri u silta ta' Joseph Vella li inkantajt. Fil-fatt minn barra diversi arias minn opri differenti, il-kunċert kien jinkludi wkoll żewġ siltiet partikolari. Is-silta intermezzo minn Il-Weda ta' Charles Camilleri u s-silta Il-Kebbis tal-Fanali tal-poeta Anton Buttigieg. Din kienet l-ewwel darba li t-tenur Malti Joseph Calleja kellu l-opportunità li jkanta barra minn Malta ma' orkestra Maltija taħt it-tmexxija ta' Sur Mast Malti f'kunċert li matulu tkantaw ukoll siltiet Maltin. Il-kunċert intlaqa tajjeb ħafna minn dawk kollha preżenti bit-tenur Joseph Calleja jitkellem dwar atmosfera ta' elettriċità waqt il-kunċert minħabba li kien hemm ħafna entużjażmu minn dawk kollha preżenti waqt il-kunċert kollu. Il-kunċert kellu diskors ta' introduzzjoni mill-President tal-Bank Ċentrali Ewropew Mario Draghi, il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Joseph Bonnici u l-Lord Mayor tal-Belt ta' Frankfurt Peter Feldman.